Sa qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-kejl tas-suċċess ta' Smart City kellu jkun il-ħolqien ta' eluf ta' impjiegi ġodda. Lorenz Gonzi kiewiet li dan il-proġett ser joħloq 5600 impjieg u minnhom kellhom igawdu mhux biss ħaddiema fl-oqsma tal-informatika, iżda wkoll mijiet ta' ħaddiem oħra minn oqsma varji. Madankollu llum ftit żmien il-bogħod minn elezzjoni ġenerali oħra, il-Prim Ministru biddel għal kollox il-kejl ta' suċċess għal dan il-proġett. Waqt la politika fl-Isla fjum il-ħaddim, Lorenz Gonzi talab lil Maltin u Lawċin biex ikejlu s-suċċess ta' Smart City bil-bini li tiela. Se jkollna Smart City wkoll u min jgħidilna li Smart City għadha biex qed tagħti riżultati, jien ngħidilhom araw il-bini tiela fi Smart City. Minkejja li sal-lum l-eluf ta' impjiegi mwiegħda mill-Prim Ministru għadhom ma nħolqux, Lorenz Gonzi qal li biż-żmien dan il-proġett ser isir suċċess. U nassigurakom li biż-żmien Smart City tagħti rendi konti pajjiżna bħalma dawna l-oqsma l-oħrajn kollha. Waqt din il-laqgħa politika, Lorenz Gonzi ma semma xejn dwar il-problemi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-pazjenti meta jiġu biex jeqdew minn Mater Dei. Evita wkoll milli jwieġeb mistoqsija li saritlu dwar il-listi ta' stennija l-operazzjonijiet. Qal biss li taħt it-tmexxija tiegħu Malta għandha l-aħjar servizz tas-saħħa. Għax pajjiż li jirnexxielu fil-maltemp kollu jibqa' jagħti l-aħjar servizz tas-saħħa. Lorenz Gonzi evita wkoll milli jwieġeb mistoqsija dwar il-faqar li qed jiżdied f'pajjiżna u dwar l-għoli tal-ħajja. F'din il-laqgħa politika ta' persuni kienu mistiedna mill-Partit Nazzjonalista biex jitkellmu dwar l-impjieg tagħhom. Jilqiegħed u jieħed minn ta' quddiem fil-ħajja mhux qed imut bil-ġuħ, Ministra Netro qed tarawni. Minix mejda bil-ġuħ.